Aktar u aktar nies jum wara l-ieħor, aktar persuni qed iħossu li għandhom obbligu lejn il-pajjiż u ġurnata wara l-oħra qed jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista biex il-partit ikun jista' jissaħħaħ u jerġa' jagħti kredibilta u futur lil pajjiżna. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa ta' informazzjoni għad-deputati u l-kandidati kollha tal-partit bit-tema Nirbħu l-qlub u nikkonvinċu l-imħuħ. F'kemmtejn qabel il-ftuħ ta' dan is-seminar organizzat mill-Partit Nazzjonalista bil-kollaborazzjoni tal-Membru Parlamentari Ewropew David Casa, Bernard Grech saħaq illi bħala familja waħda il-kandidati għandhom jisimgħu il-qalb tħabbat tan-nies u dan jista' jseħħ bħala partit maqut. U ħeġġeġ l-inizjattiva biex jixxamru l-kmieme u bħala katina waħda jaħdmu b'rispett lejn il-poplu Malti Wawċi b'ħidma favur il-ġid tal-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-ħidma għandha tissokta ħalli pajjiżna ikollu gvern alternattiv li joffri tama ġdida għal pajjiżna. Sa dan it-tant Bernard Grech ta' sosten morali lil David Casa wara dak li ħareġ mix-xhieda fil-qorti tul il-jum waqt il-kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech, l-allegat kompliċi fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, fejn insista illi minkejja li persuni fostna jkunu f'riskju xorta waħda jaħdmu qatih għal ġid tal-poplu kollu għax jemnu f'xi ħaġa u jiddedikaw ħajjithom għaliha b'mod komplet. Filwaqt illi l-MEP Nazzjonalista David Casa rringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma tiegħu fl-aħħar xhur u insista illi l-kandidati jinsabu bħala tim wieħed wara Bernard Grech ippreparati għall-elezzjoni ġenerali illi jmiss.